Il-akom l-urra l-flusse, għadna kif konnet nitkelmu ma' professor Vincent Bohagjar fu il-konferenza COP26 dwar tibdil tal-klima, issaj jimessin ftit il-sujġet u nitkelmu fu metodi ta' investimenti differenti ma' t-tini m-studenta għana Mark Vella. Mark, nsellim lek. Nsellim lek, Nikolet. Mark, palissa meta ħarsu lejn l-investimenti għarrajna li ħafna minnom specialment fl-isma internazjonali dawn telaw matul ħarsena partikolarment. Għarra meta mekk issa, metodi jaqblinna biex n-investu, għax tajt dak li kun jista jinvesti jek jitħol issa, per eżempju, għaj bi prezzi ktar roli. Għallura x'jaqbel li u jħet jgħamil, kif nistow? Mela, fil-fad daw l-axħar 3-4 snin, is swieq tal-isma kienu outperformjaw jaw kualun su iħor, partikolarment barra minn Malta. Kelna b'dik il-blip, meta kienna l-Covid, partikolarment l ħar ta' frar, marzu, t-istatajt kollu tal-2020, u is swieq raġaw b'dew jirkupraw. Pero, pero, il-lum wasalna fċertu livelli iktar oli mill konna għabel mabdid din l-wqa li fil-Covid. Em pero li t-investi jadem xaħġa li jinti t-tħares li jabħala xaħġa fit long term. veri iktar mill-li tħares l-ura u ta' xġara, li dik forzi z-istatik ċertu indikazzjonijiet, imma jinti bħal kollax fil-ħajja inut li t-qottajx fil-passat imma dejem t il-qoddim. U dak li t-t-prova meta jinti t-ibda t-prova investi jew Issa, primarjament biex t-investi, r xaħġa tal-flus, t jew faddala, jom kalla ħat i bda takkum direttament fil-investiment. U inti, inti met inti jett t-prova t-prevedi il-qoddim, t-kun l-est li ħajkunem dik l-element ta' volatilita'. Allora, m-distenzjoni, u jett jista somma wahda. U jista jgħassam b-somma mżar anki jek kellum jien ma kapital. Tfaddi regolari. regolari, għamil 50 euro, 50 dollar jiddependi x-investiment. ħata għamil ftit, ftit, mod regolari, regolari fi x-xar. U għek tkunet tibni kapital, u t'kunetti tiħu minn dak iċċa li lista jkun fi s swieq għal-kemmi s forsi ċertu livelli, għal-min ħajbda' jinvesti l-lum regolari, mux ħat għamil l-lebda differenza. Semmejt il-volatilita kif nafu l-prezzijiet ta' investimenti jitilaw jinżlu. Allura tajjeb li persuna forsi aħjar tinvesti investi regolarment mill-li t sam, per eżempju? Mandekx regola ġenerali jekku xaħjar li tinvesti investi b-mod f ma tibda ibda regolarment jew li jinkella inti tagħmel għamil somma għada raġunija sempliċi. Għalix jekk inti ħat għamil somma kapitali metta s-su inserta kien bax u inserta li għara f'short-term huwa dajja embaqatjella, ha ma kħatmur tieb's go. Il market intent certajt il ħa tissu f certu peak. Ehm per eżempju din ara ħin ja tidirif lel fejn, u sa ara ħin ja tidiris ena un oscillu, imma jnem jistara f'la harta fra, min ala li ha ikollu return f'titment li ter, short-term ħajef twak, long-term dak jiġi ji ji annulat. Issa, però il entry trade ir aċċer riskju, jew tili metà riskju. Anki jekk għandek somma sostanzjali, tajje li uħet jixtrija b-mot forsi spredjat fuq numru ta' xur. Issa jekk l laqqas għandek il-kapital imma tixtiq t-investi, tista tibda għifat għabel b-mot t għandek, imma memx regola aħjar jawqar meta t-investi fisma, partikolarment jek ta' zeħ xiswi volatili, bħal mu mħid volatili ġifili ċal uħafna, kemme u kemme ta' bħal kem daw kazijatiċi, jek kinti għadek fleta, ta' fordja li t iktar fit-tul. Adak jistajkun eħe jiva idejali li wieħed jinvesti b muot regolari iktar mill-li forsi għamil somma wahda umbat jiqot jisajgu -e xin iġin. Issa lix minni modregolari b regolari, per eżempju, jiktar faċ li li ġeralment jamilom tru skemi ta' investiment u xekte? Eh, Iva, għalix skema ta' investiment kollettiv, apart il-vantagġi li għandek, li għandek iktar diversifikazzjoni, iktar firxa, għalix inti għandek investiment wieħed jieħed l-mbadda l-investiment, għet jinvestif min minja kemm il-isma differenti, jow bonds differenti, jow firxa -fir ta' isma jow bonds. Apparti minn hekk għandek ċertu likwidità li inti tista' tiġi bidhom xi trid, iżid magħhom Li għandek tajjeb huwa li jekk jiena xi isma' partikolari ta' xi kumpanija xi ġgant embara u ħanqod nixtri fix-xar, jiena qed nagħmel tranzazzjonijiet Issa meta nixtri ammonti żgħar forsi minn ġilet jarana u ġieli għamel xi ħaġa, jaf li hemm ċertu ċertu fees, ċertu spejjeż li jkunu minimi forse tkun 5 euro, 10 euro, imma xorta jek jenet n-investiment euro, jenet n 10 euro, jenet n 10%. Issa daw l iskemi li jagħmlu jenet n-temm l-applikazzjoni darba, u temm l-standing order mel-kontal-bank tijak fġurnata partikolari, normalmenti u fl-10 ta' xarri u fl-15 ta' xarri, unbatt ikon emxijumet l-letterim wara li regolarment ħaj investi l-ek l-investiment f'dak il-fund, dik l iskema Mel għandek minnaħa firxa aktar wisa, minnaħa għandek iktar konsistenza, liġ inti tamil tranzazzjoni darba u ma tuqoċ, ma tuqoċ, inti tuqoċ tara, ma u ma mux fidejk daka, inti kul ma tittara, li għandek flus fil-kont, li l-ammon Jien jen għataw jmur u fdin, din l iskema Kif jifarjaw dawn l iskemi ta' investiment li bijom tista investi regolari? Eh, ara, il-varjazzjoni jawisa ħafna ġivili s-tasib isma, geografikalment, investu fl-Europa, fl-Asja, l-Ingilterra, l-Stati Uniti, globali, globali, e, ma' as-testas-samijom la' currencies differenti, setturi differenti. L-importanti huwa il-dik skema ta' investiment kollettif li kifet għabel, u għed mil-vantagġi u għad diversifikazzjoni, vantagġi huwa għad likwidita. U bad għandek u koll l-ekspertiz iġifiri min imexxi l iskema L-inti għandek il-fan manager li ta' kull jume t dik l iskema Ġifiri u għat li jinti bil-lejl rijiet u dan għandek investiment li jiet l-asja. Għem fan manager li jiet iġtri l-ek li xin umu għahna fil-ħodu s-mur jew għaxxol. biex nibdaw l-ġurnata ta' daw biex Min ħabba time zones. Għem għallura għallura enti dikija jgħafni ħafnik tar li daw l-skema joffru varjazzjoni variazzjoni wisa. L-importanti li dik l-skema li ta' għazil itkun rifletti l-level ta' riskju u time frame, ġifir zmin li għandek u d-dimek, mux tibda skema meta ta' fli sena uħra jew senti uħra għati ġibżon dawk il-flus. Ma sens. Mux tibda skema meta ta' fli diġa għandek ħafna ktar commitment for xi xie loan, jowe, un li ma ta' fordi għax ta' dak il-pagament. Tittibda skema kem jistajkun kmieni biex inti tajti jiena fil-futur, meta iġi biex nirtira, metan iqber, jiewa għandi pjan 5, 6, 7 snin noħra, e, jiena jistajkun li somma, somma flus akkumulata. Jistajkun ġenitur il-li jiet jahseb għatfalti għu li jiet isma jiena xaħġa li tfal ta kull xar, għal da jistajt jom meta jieġu biex jizzewġu, jam l-lom meta jieġu biex forsi Immagina xaħat skema kem tista' tkun fit-tul. Illi bdew me meta kellu sena, u issa wasal biex jirtira. Ġifir da, 65 sena ilu, 60 sena ilu. Immagina swiq mi xi xaddew, kju għanna grafika unek, kun uru għal swiq taraw jisu U kem irnexxielu jishtri f-punti differenti. Immagina d-dinja minn kama d-diet m sħiħa. Fl-għal-parti konnet nitkelmu fuq il-reċiklaw u Green Economy. Għal-liġ il-bniedem wasalsaw. saw. Illi tant fil ferita għamil xsara illi l-lum naraw kif xan ir dik digħi għasar, pero għar kien kienisir, jgħaf il-bdiewa kiem kienu ktar ir-reċiklaw nistallu U l-lum etin naraw, anki daw bħala investimenti, ta' investimenti jgħak bniħed għamir t-isib investimenti u jix-triftifti t li jaxseb li fil-futur jistawgħu daw il-għrin. U moħgħu l-opportunitata bħal-memħaf n meta persona t-investi b-mot regolari? Aħjar li persona t-investi f sma jow f-iskemi kollettivi li investu f sma Eħe, normalment, meta t l ammonti u jek kinti t il-volatilita, u jek kinti jadek izar u u ħatibda din l-iskema long term, iva, l-aħjar option l-isma. Pero, mux bil-fors, jinti t-stataħazer, bonzi li kunu ktar high għax forsi inti s-sib xaħġa fin-nofs bej l-isma u l bons Pero normalment ħafna investituri jibdew bl-isma. Em evidenza li minn investa b-mot regolari ma minn min investa somma darba? Ara, riċentament kontet nitkellem ma klient tija u konet namlu review ta skema li kim bedaw għattifeltija dak min kellu seba snin fil-2007. seba. mi la 14 sena din. Kiko dik is-somma dan id deċi da kien dak iż-żmien konna għadna bil-lira Maltija għamlu mit lira Maltin fi x il 233 euro. Illum daw telaw għal madwar 40.000 imma il-kontribuzzjonijiet, pero il-valur biftit ftit regolari jaqbe 80.000 82.000. Kiko għamillu l-għam sam 40.000 dakinar il-ma kellux. l saru saruxi 78-77,000. Għifiri xorta marita. Issa, li għandek huwa li inti meta tiġi tiftit ftit fix-xahar, l-ewwel ftit snin ħatibda tara iċċaqli immaġina fl-2008 l 2011 kellna wkoll il-2010-20 dak iċċaqlie. Da baqa' konsistenti u dik hija l-iktar ħaġa importanti li tibqa' konsistenti anke meta swieq ikunu kontra anzi. Kollox taffett wa U dan dan it-tifel illum għandu 21 sena min jaf din l-iskema sa fejn tista' Dan u għazmin tajja biex persona tibda t-investi regolari. Biex tibda t-investi? Mot regolari. Jek inti għandek, għandek il-ħsib u għaddejem zmin tajja, b'messax t-ttajm jaswiq. Għalix ħajġri għada ħatmajaf. Pero met inti għed t-investi ftit ftit f-iċċar, memx zmin partikolari. L-importanti kifat qabel li l-iskema li t-tazel, jow l-investiment li t-tazel, jirrifletti r-riskju li għandek li tkun disiplinat u tib' emmek anke me ta' s-swqinżlo għalli xuwa zmin li tkun għed t bi bi' u li għandek time horizon ġifiri għandek pjan fit-tul. u ma' il l-kor ta' biex tib' daskema bħaldi. Grazie ħafna, Mark, ta' dik l-informazzjon li tajtna. ħajkonna nifqwa u bekwa wasanna fit-tmim edizjon joħra ta' flusek. Pa' soltu jina nix l-producers tal-program New Age Media, niringrazzja ħafna l-krew tekniku ta' Net Television. Ringrazzja lill l-sponsors li ti fuq kollox il-kom tal-li segwejtu. kom il-ġimaddiħ la saħħa u grazzi.